Millum se jkun qed jibda l-proċess tal-att tal-voti ta' 23 lokalità sabiex diversi kandidati jieħdu s-siġġijiet tagħhom fil-kunsilli lokali, inkluż is-sindki ta' dawn il-lokalitajiet. Fis-satejn ta' wara nofsinhar se jkunu qed jinfetħu l-kaxxi li fihom inxteħtu l-voti u f'dan il-ħin kull porza tal-vot tinqaleb wiċċa l-isfel. Imbagħad tal-ħabta tal-erba' l-AECs mistennija jibdew juru kull porza tal-vot lill-aġenti tal-partiti u jibda l-proċess ta' scanning. Minn hawn il-qudiem jibdew ħerġin l-ewwel riżultati tal-lokalitajiet li huma żgħar fil-popolazzjoni tagħhom. L-ewwel riżultati mistennija jkunu dawk tal-Lasri u tal-Fontana hekk kif dawn għandhom biss kaxxa waħda u tnejn rispettivament. Il-lokalitajiet li se jibda l-proċess tagħhom illum stess huma Birzebbuġa, San Ġiljan, Ħaltanxin, Iklin, Iż-Żurrieq, San Pawl il-Baħar, Pembroke, Taxbix, Santa Venera, Għajnsilem, il-Mellieħa, Iż-Żejtun, l-Imqabba, il-Bedwan Letta, il-Qerendi Ħażebbuġ, il-Nadur, il-Marsa, il-Fontana u Ħalbanzan, Ħaddingli, Lasri u Xewkija.